Ir-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-hajja Pubblika jikkonferma r-rabta qawwija li teżisti bejn Joseph Muscat u Yorgen Fenech, is-sid tal-kumpanija 17 Black li llum il-ġurnata jinsab akkuzat li huwa wieħed mill-mandanti fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija spjega li fir-rapport tiegħu il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja Pubblika konkluda ksur prima faċje minn Joseph Muscat ta' 5 partijiet tal-kodiċi ta' etika fosthom dwar konflitt ta' interess, l-aċċettazzjoni ta' rigali, l-onestà u l-valuri ta' tmexxija. Quddiem dan kollu kompla jgħid il-Partit Nazzjonalista Joseph Muscat għandu jieqaf jivvinta skużi u jilgħab bil-kliem u minflok għandu jibda jassumi ir-responsabbiltà sħiħa għall-imġiba skandaluża tiegħu. L-istqarrija qalet billi qalet li dan hu mument ieħor ta' prova għall Prim Ministru Rabta li qed jibqa' ikollu jiddefendi akkost ta' kollox lil Joseph Muscat.